Inxelmilkom għal sajdoħra Mr. Fisherman. Illum se namlu sajda forsi naqdu xi sargu, ħammuru bil-konz tas-sargi, għandna żewġ tipi ta' konzijiet, wieħed bil-mitluq kollu, ġifieri la fih ċomp u laqqas sufra, issa nispjegalkom aħna għaddejjin, u għandna ieħor li se jkun fih iċ-ċomp u sufra. Diġa tkellimna diversi drabi fuq dan din il-bejt il-ġdida li huwa l-bibi. Illum inħoss li għandi nipprova sajda kompletament bih biex nara daqsxejn l-effett tiegħu. Naraw daqsxejn xejn provdi f'dan il-kont. Għalhekk qed inqatta bil-lest għaliex importanti li jkun imqatta lest meta aħna qed nagħmlu kont biex imbagħad nibqgħu għaddejjin bil-lant. Joħroġ minn ġol friża bla problema ta' xejn inqattawh u nillixkaw mal-ewwel. Se immorru fullok, illum se nagħmlu sajda ġol portijiet, jiġifieri il-konzijiet se nfittxu biċċiet ġo portijiet differenti u nkalaw 50 sunnara jew 100 sunnara f'postijiet differenti u naraw ir-riżultat. Għalhekk se nkompli qatta dan il-bibi biex ikollna kollox lest biex nibdew nkalaw. She only sleeps when it's raining, and she screams, and her voice is straining. She says, baby, when it's 3 a.m. I must be lonely. Help me, she says, baby, yeah. Well, I can't help but be scared of it all sometimes. Mela, se nippreparaw biex nkalaw il-kont, l-ewwel ma jrid ikollna ġebla m'hemm xalfej kbira, speċjalment meta nkunu qegħdin inkalaw max-xatt. Tajjeb li nagħmlu swivel u ikollna l-ħabel lest marbut. Aħna nagħmlu qama jew żewġ qami u tajjeb li wieħed jista' juża dan it-tip ta' klib fejn inqabdu l-bidu tal-kont. Dawn it-tnejn se jinġlu fl-imkien, allura meta aħna se nitfgħu l-kont u tajjeb li niskandalja l-fond. Lestu is-sinjal. U importanti ħafna li meta nkunu ħankalaw kont is-sinjal intuħ bejn żewġ metri u tliet metri ngħidulu kalun biex jekk ikun hemm il-kurrent ma nitilfux il-float li jkollna. Nagħmlu l-float u nerġgħu intellgħu. Nerġgħu ntellgħu s-sinjal biex bekk nagħtu bidu biex impoġġu l-kont. Bdejna nkalaw il-kont li għandu iċ-ċomp u s-sufra. Kif qegħdin għandna naraw għandna ċomp hawnhekk kif ukoll il-biċċiet tas-sufra. Wieħed faċli jagħmel dan il-kont. L-importanti li kull meta jagħmlu irid iduru wara li jtellgħu għaliex kif ikollok xi taħbila intu tkalla tista' tfixklek. Is-snanar li qegħdin nużaw huma tas-siq twila u kif qegħdin taraw qed nilixka l-bibi isna qegħdin inħituh. Vantaġġ ieħor ta' dan il-bibi huwa li ma jissaffix, jiġifieri mhux se tiġi l-vopi u saffiholna, allura l-lixka se tibqa' hemmhekk u se tagħmel is-sajda tagħha. Aħna llum din hija l-ewwel darba li jiena qed inkala kont
dan il-bibi u se naraw il-riżultat tiegħu flimkien bħala kont. Jiena għandi fiduċa li xi ġewwa xogħlijiet insibu iżda aħna kif dejjem ngħidu f'Mr. Fisherman. Nippruvaw is-sajda flimkien u mbagħad naraw ir-riżultat tagħha. Iżda t-teknika hemm tkun qiegħda, ġifieri li aħna qegħdin narmaw żewġ tipi ta' konzijiet, wieħed bil-mitluq kompletament u l-ieħor bis-sufra u biċ-ċomp. Se naraw x'riżultat se jagħti minn wieħed għall-ieħor ukoll. Dan il-kont li jagħti nkala bħalissa għandu magħmul bil-medda li hija biex niftehmu il-ħarira, il-ħoxna armata bis-70 u l-frijaj armati b'40, ġifieri xli f'40, point 40. Bej kull sonara oħra qed għandna tliet qami wara dawn it-tliet qami nppoġġu tliet tisnana, jiġifieri għandna tliet qami sonara, tliet qami sonara, tliet qami u sonara u mbagħad inpoġġu sufra. Nerġgħu npoġġu tliet tisnana oħra u nppoġġu ġomba. Għalhekk il-kont jiġi aħna ngħidulhom qammar biex anke jekk ikun hemm ċans li tmissna xi kaħlija, inkunu qegħdin maqtugħin minn ġolqieħ. Mela wasalna biex inkalaw it-tieni kont, biddinna ftit l-ambjent, jien nilbis daħxejn il-ġaketta li x'diġa waqa' ftit frisk. Kif qegħdin naraw dalam diġa, x'ovvjament kalajna l-ewwel kont li kien fih xi mitzunnara u issa wasalna biex inkalaw it-tieni kont. Dan il-kont għamilna snanar ftit differenti ta' qasira u daqsxejn wiesa għaliex se nkalawh daqsxejn iktar fil-fond. Meta tkala ftit iktar fil-fond tajjeb li tkabbar daqsxejn is-sunnara. Fil-fatt anke il-brazzola minnih ta' 45 u il-medda ħallejnija xorta ta' 70. Li qed nispjega wkoll tajjeb li meta nkunu ħankalaw xi kont ta' mizzunnara, tajjeb ħafna li impoġġu xi float kemm jista' jkun fin-nofs għaliex biex jekk aħna neħlu minn parti sewwa mhux nitilfu parti kbira mill-kont inkunu nistgħu immorru u niġbru mis-sufra li nkunu poġġejna fin-nofs biex bekk jekk nirrukkaw minn ġewġ postijiet inkunu nistgħu ikollna n-nofs u jgħinna niġbru kemm il-parti li nkunu tfajna l-dinnaħa u kif ukoll il-parti li tfajna naħa l-oħra. Tajjeb li nsemmi li meta wieħed imur ikala kont ikollu persuna li jiftiehem ħafna u anke bħala dif ikun jista' ikollu ftit esperjenza li jagħmilhielu faċli min ikun qiegħed ikala għaliex biex inti ma ġġebbitx il-kont għaliex jekk ikollok xi ħadd qed jaqdef ħafna kontinwament jista' il-kont jeħel ħafna u tispiċċa tweħħel kollox mal-qiegħ. U miegħi għandi lil Mark illum li kien rajnih jaqdef diġà u issa naqsmu wkoll is-sajda flimkien. Kif spjegajt importanti ħafna li flimkien bej l-wieħed li jkun qed ikala u l-ieħor li jkun qiegħed jaqdef jikkollaboraw flimkien biex il-kont jinxteħed kif suppost. Tajjeb ukoll ngħidu li nistgħu nużaw ukoll fish finder meta nkalaw konzijiet, speċjalment meta nkalaw konzijiet il-barra, konzijiet ngħidulhom bl-irqaq li l-qudiem f'Mr. Fisherman se mmorru sajdiet inkalaw konzijiet il-barra ħafna fuq xi sikka. U hemmhekk huwa tajjeb ħafna importanti li ntuża l-fish finder għaliex inridu nfittxu ħin li jkunu l-qiegħ ikun tal-qawwi ngħidulu, ġifieri fejn ikun hemm blat interessanti għal ħut biex nispjegax jekk inkalawh ġo pjattaforma fejn ikun hemm ramel biss ma tantx għandek ċans li ssib xi pagri jew xi denċi. Iżda ġol l-portijiet wieħed jista' joqgħod mingħajr fish finder għaliex
u għet ikun familjari mal-port, allora jkollu diġa idea fej għandu ikala l-konz. ħanati bidu niprapara dan il-konz biex inkomplu s-sajda tagħna. Ma huwa importanti ħafna speċjalment meta tkun qed tuża konz ġdid biex xarbu ftit biex ma kemm jista' jkun ma jitlax kobba, ġifieri x-xarab daqsxejn il-medda biex joqgħod aħjar intu tkara. Għalajna it-tieni konzu rbatna ma' baga biex nistennew ftit ħin biex jgħaddi biex il-konz jistat. Issa wasalna biex nibdew niġbru il-konz, infittxu l-ewwel sinjal u nibdew nerfaw bil-mod. Meta nerfaw il-konz jkollna ftit kurrent, huwa importanti ħafna li il-kurrent imexxina. Jiġifieri mhux immorru nissiltu kontra l-kurrent. Kif se nagħmlu llum, kif ħana qed naraw il-kurrent qed jinbutta nhar barra, allora aħna ntellgħu u il-kurrent jimxi magħna. Importanti ħafna li l-xlief kif se nurikom issa aħna u niġbru, ma nidregjawx, jiġifieri aħna nippruvaw naqalgħu x-xlief, jiġifieri meta nerfgħu x-xlief intellgħuh hekk biex ovvjament aħna ma nkunux qegħdin nistiraw u nwaħħlu s-snana mal-qiegħ. Mor wa sinjal ndaw intellaw. Inselmilkom għal rokn oħra ma' Marki, rokna tal-weather li perswas tintlaqat interessanti, ħafna tintlaqat ferm u ninsabu f'ambjent differenti. Ninsabu f'kamra fejn isiru lectures ta' dawn il-weather. Fil-fatt nixtieq naċċena li illum hawn l-opportunità fejn wieħed ikun jixtieq ikun jaf iktar informazzjoni fuq it-temp jista' faċilment jagħmlu dan għaliex illum hawn il-mezzi fejn wieħed ikun jista' ikompli jitgħallem fuq dan it-temp. Għandi ħdejja lil Mark. Mark, insellimlek. Insellimlek, Josef. Illum ukoll se nitkellmu ftit fuq tip ta' temp differenti. Il-Mark se nsaqsih punt issa fuq pajjiżna, it-temp f'pajjiżna, meta it-temp ngħidu ġej mixlok, li ma bajjiet se affettwaw, kif se affettwaw u x'tip ta' pereżempju temp iġib li xlok u x'tip ta' temp iġib il-majstral. Ħanħalli f'idejk, Mark. Tajjeb, ovvjament ir-riħ mhux dejjem l-istess, kif kulħadd jaf il-direzzjoni u anki il-qawa tar-riħ dejjem qed jinbidel, u ovvjament ir-riħ iġib anki temp partikulari. Mallum ħa nitkellmu fuq ir-riħ l-aktar. Per eżempju, hemm diversi, l-ħaġa nistgħu ngħidu hemm żewġ tipi ta' riħ qabel ma nkomplu nitkellmu fuq l-oħrajn, hemm min dak li ngħidulu r-riħ fuq u hemm dak li ngħidulu anki r-riħ isfel. Ir-riħ isfel ovvjament fis-sajf dak ikun anki jiddejjaq għaliex ikun ġej minħata tas-saw, tiġifieri għalhekk isfel, minħata l-Afrika, jkun xlok ħafna drabi u x-xlok iġib miegħu ġew ċertu umdità. Allura dan ir-riħ xlok iġib miegħu ammont ta' sħab, baxx mhux ħażin, anki l-viżibilità ma tantx tkun baxxa, ġi meta dak li jkun ħajmur jistati jew jibaħħar fix-xlok. Jista' jistenna li ħajkollu ċertu viżibilità ma tantx tkun tajba ħafna, allura ma jarax ħafna fil-bozz sewwa. Anki jista' jkollok anki ċpar minn dak ir-riħ ukoll. Jiġu affettwati l-aktar il-bajjiet li hemm minn ħata xlok ta' Malta, bħal pereżempju Marsa xlok, l-aktar bajja li tkun affettwata u naħat isfel ta' Malta, ġifier għandek id-Dingli Cliffs u dik inħat isfel ta' Malta Blue Grotto u dawk il-postijiet u hekk. Dak huwa r-riħ isfel l-aktar. Imbagħad għandna wkoll r-riħ isfel ieħor li mhux daqshekk qawwi daqs dan ta' xlok, li huwa ngħidulu l-beach, south west bl-Ingliż, li dana wkoll ġej minħata tal-Afrika u hekk. Allura
bħal tal-ieħor ikun daqsxejn sħun. Ma jkunx daqshekk għumdu bħal ieħor, allura lill-biċċ ma tantx ħajġib jinaf sħab pereżempju baxx jew ma tantx ħajġib ċpar jew hekk. Biss ikun qawwi ovvjament jaffettwa ħafna lill-baħar bejn Malta u Għawdex. Il-baħar bejn Malta u Għawdex ġeneralment qiegħed orjentat bejn Grigal u l-biċċ. Wara lill-biċċ ikun qawwi ħafna ġifieri forza 6 pereżempju jew aktar jagħmel anke ċertu kurrenti u jaffett anki jipresli hemmhekk bejn Malta u Għawdex jisu mill-baħar ovvjament jiċkien fejn il-baħar kbir tal-Mediterran, allura anki l-mewġ jogħla iktar u anki r-riħ jitqawwa aktar bejn Malta u Għawdex jisu jiffanilja jikkompressa ruħu bejn Malta u Għawdex u bekk ovvjament jaffettwa dawk li nħawet hemmhekk. Għandna wkoll anki l-bajjiet bħal Anchor Bay u l-Ġnejna u Golden Bay u hekk li dawn ukoll jiġu affettwati minn dan ir-riħ tal-biċċ. Dawk huma r-riħ li ngħidulu riħ isfel. Issa mbagħad għandna wkoll dawk li ngħidulhom riħ fuq, jiġu aktar minn tramuntana, ikunu iktar friski, sew fis-sajf kif ukoll fix-xitwa, anzi mod partikolari fix-xitwa, ikunu iktar friski għaliex ikunu ġejjin minn naħa tan-nord, s'intendi, u dawn iġibu temp differenti. Fil-waqt li m'għandekx dik l-umdu ta' dik il-moisture, dik il-ħaġa li tħossok imxarrab hekk bħalma jkollhom riħ isfel, ikollhom ovvjament affarijiet differenti. Mela waqt li mhux qed nistennew li jkun hemm ċpar pereżempju mal-Majjistral, li huwa l-iktar, by the way, l-iktar riħ popolari, l-iktar riħ li konna u Malta l-Majjistral, biss jista' jkollok temp ieħor partikolari. Pereżempju, fil-każ ta' xitwa neħdu x-xitwa, ikollok ġeneralment ikun riħ qawwi mhux ħażin xi kultant, ġifieri l-Majjistral ġeneralment ikollok xi low pressure ġifieri xi maltemp viċin Malta, pereżempju jkun fuq l-Italja, il-maltemp, u dan permezz ta' dak il-maltemp hemmhekk liħna l-ġibilna kemm mhux maltemp ma jġibilna rriħ daqsxejn qawwi mill-Majjistral. Fil-każ tas-sajf, dan ir-riħ huwa aktar frisk minn dak li ngħidulu ta' riħ isfel, u jġib il-bnazzi ġifieri ma jkollokx xejn partikolari. Biss waħda mill-affar li tista' jkollok huwa l-heat waves bil-Majjistral. Peress li dak il-każ ikunlok ikollok il-high pressure viċin Malta, high pressure tfisser li jkollok il-bnazzi u għandek l-ari li bejn wieħed u ieħor qed niżel, ġifieri mill-atmosfera fil-għoli jinżel l-isfel lejn l-art, jikkompressa ruħu jisħon. Allura Majjistral ikun daqsxejn sħun. Apart il-fatt li Malta da orjentata wkoll mill-Majjistral lejn ix-xlokk, min ikun joqgħod inaħat isfel ta' Malta wkoll jħoss iktar sħana bil-Majjistral. Jiġu affettwati ovvjament il-bajjiet kollha bażikament. Jiġifieri neħħi Marsa Xlokk u dak minħawi ta' Marsa Xlokk, il-Majjistral qawwi jaffettwa ħafna lil-kull naħa ta' Malta, lil-kull bajja ta' Malta bażikament. U anki il-gożu ċanel ukoll bejn Malta u Għawdex, il-baħar ukoll jiġi kompressa ta' hemmhekk ikollok mewġ daqsxejn qawwi xi kultant ġi dak li jkun iktar minn forza 6 jew aktar għandu joqgħod ħafna attent li baħar bejn Malta u Għawdex. U fl-aħħar għandna wkoll ir-riħ ta' tramuntana u anki l-Grigal. Ta' tramuntana huwa kiesaħ ħafna fix-xitwa jkun l-iktar riħ kiesaħ li għandna. Jkun ġej anki ġieli mis-Sibier jew anki mill-Artik, mill-Skandinavja u aktar il fuq. Mhux komuni ħafna bħala riħ qawwi, ġifieri rari jkollok riħ qawwi anki fis-sajf u anki fix-xitwa. Ir-raġuni għaliex ikollok is-qalija li tilqalek, is-qalija dalin it-tramuntana s'intendi, u bekk ma jkollniex riħ qawwi dik tilqana u żomm ir-riħ qawwi milli jasal fuq Malta. Il-Grigal bid-differenza ma, il-Grigal ġej minnaħa tal-Greċja, jiġri baħar biss tajn bejn Malta u Greċja, hemm umdita wkoll għaliex hemm ħafna baħar u r-riħ huwa ġejla u jiġbor ħafna moisture, ħafna ilma mill-baħar. Jasser hawnhekk bħala riħ ikun ġieli jkun qawwi u mhu jkun ħafna drabi jkun moist u mxarrab u hekk. Jista' jkollok ħafna riħ baxx u hekk, jista' jkollok anke xi maltempati, xi xita u hekk, l-aktar ovvjament fix-xitwa. Fis-sajf ikollok biss dawk is-sħab hekk umdita riħ li jkun mhux baxx ħafna ma jkunx moderat bejn wieħed u ieħor bħalma jiġifieri jkollna kemm il-darba fis-sajf, dak li jkun ma jħossux pjaċir, ma ovvjament dak ir-riħ ġeneralment meta jkun Grigal jfisser li għandek jekk għandek xi maltemp jfisser li jkun qed miexi l hemm mhux ġej fuqnek. Tajb li nsemmi wkoll meta wieħed ikollu r-riħ sew mix-xlokk u anki mill-biċċ, ħafna drabi għalkemm wieħed għandu wkoll ifittex iktar informazzjoni minn weather charts pereżempju weather forecast u hekk, ħafna drabi il-maltemp ifisser ikun ġej lejk. Jekk għandek ir-riħ tisfel mix-xlokk jew mill-biċċ, aktar u aktar jekk tara sħab fil-għoli miexi bil-kontra. Pereżempju, riħ tisfel ġej minnaħa ta' xlokk u sħab għoli miexi minnaħa tal-punent, pereżempju, ħafna drabi jkun ġej xi maltemp f'24 sija. U fil-fatt li għadin itkellmu anke fuq ir-riħ, tajb ukoll dak li jkun sajjiet jew baħħar jista' anki
jixtri per eżempju strument bħal dan huwa interessanti ferm, dan ikkej il-temperatura u r-riħ l-aktar importanti, ovvjament ipoġġi hemmhekk għandu ipoġġi bil-kontrek u għandu scale hawnhekk jista' jkejjel ir-riħ bil-forza tar-riħ u anki bin-nozz jew kilometers per hour kif irid insomma dan. U bekk tkun taf anki tkun fuq dajsa inti tbaħħar tkun taf eżatt ix-riħ għandek. U kun iktar biex ta' sejf anki għalik innifsek tkun iktar biex ta' kom tkun taf anki r-riħ x'inhu. Mark, jiena nirringrazzjak ħafna anka dal-istrument hekk vera oriġinali x'tista' żommu ġifri handi ħafna u dak il-ħin tkun taf u hekk anka wkoll tibda tidra l-forza tar-riħ inti stess li pereżempju aħna ċertu drabi jkun force 5 pereżempju force 4 iżda ma nkunux għadna narfu il-forza tal-baħar. Sewwa allura b'dan l-istrument jgħinna iktar biex inkunu iktar familjari mal-baħar. Nirringrazzjak tal din ir-roħna niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla, Mark, grazzi ħafna. Importanti ħafna li konna pożizzjoni tajjeb biex bekk u mattini sonnara u badna l-ewwel ħuta. Kif spiegajt? L-ewwel importanti li meta nkalaw il-kont imbagħad wara nkunu rridu nerġgħu indurruh biex meta nerġgħu nkalaw ikonna il-kont hija diġà tajjeb għas-sajda li jmiss. Meta nkunu qegħdin intellgħu importanti li snaqna impoġġuhom wara xulxin biex anka bekk ma nħablux. She believes she's got it all. She swears the moon don't hang quite as high as it used to. She only sleeps when it's raining. And she screams, and her voice is straining. She says, baby, when it's 3 a.m. I must be lonely. Għedin naraw, ixlif nġibuħ dejjem minn warajna, biex ma nirrukkawx. She said it's cold outside, she hands me a raincoat. She's always worried about things like that. And it might as well be my fault. And she only sleeps when it's raining. And she screams, and her voice is straining. She says, baby, it's 3 a.m., I must be lonely. She says, baby. Hello, sir. Sabieħ kienu, ma nemx tagħmel. Ma kien esperjenza sabiħa wkoll. Ma ninsewx li armati x'li firqiq ħafna. Mela wasalna biex nibdew nerfgħu it-tieni biċċa konz li
Juan Dabna, flower cons, nistaw najdu li minkejja li kienaw ħafna kurrent. Ma morniex ħażin, kien hemm dik l-esperjenza ta' dak il-bond li ovvjament ridna nirreleasjawh xorta li x'aħna prattikament illum biex naraw is-sajda u r-riżultat tal-bibi, tal-lixka ġdida. Wasaqna biex intellaw it-tieni kont. Kesaħ ftit ġmielu. Ħa naraw xi offrinna tal-kont. Dal-kont kif spiegajna qabel huwa differenti mill-ieħor, da m'għandux la ċomp u laqqas sufra. Huwa kollu mitluq u ħa naraw ftit hekk orrajt għan qegħdin post differenti, imma ħa naraw għamel xi kambjament differenti li armajna differenti wkoll. Għanna ħuta. Il-rukkatna mal-ħieħ, tinilura, irġa Mark. Ta' jkun hemm ħuta r-rukkatna mal-ħieħ, ma tistax. Tinilura sew, għan ippruvaw nesqu. Il-qudiem morra jtissa. Kemm mhux sabiħ. Sabi kif kien ħabar dan naħseb. Ħaġa sabiħa. L-sajda żewwaqnija wkoll, ġifieri anke bil-kont mitluq jidher wkoll li badna ġifieri kien qed jista' tajjeb ukoll. Kun jgħad biex inta xulxin ukoll kif rajna.
Għadem ħafna dan il-kont, mill-liħor forsi jista' jkun li anka il-kurrent għenu xiftit. Kollok ftit kurrent, ma tistax tilab ħafna ma' s-sunnara ftit tibqgħaddi għax inkella jeħillek il-kont kollu mal-qiegħ. Wasanna biex nalqu din is-sajda f'Mr. Fisherman, nistgħu ngħidu li ħadna pjaċir flimkien nesperjenzaw din is-sajda tal-kont, żewġ tipi ta' kont, biċ-ċomb, bis-sufri, bil-mitlu. Oġbu jippreżentanna din is-sajda sabiħa. L-iktar ħaġa li ħadd pjaċir bil-bibi huwa li badna ħu differenti. F'qedna badna sargi. Badna xriken, badna paġel, badna anka gurbel, badna
taħlita sħiħa u Mark għala l-axħar hu tammek u koll. Nirringrazzjakom tal-li kontu maħna, narawkom il-ġimgħa d-dieħla. John, sellim lek, kollu xeħ kuġin. Għallu għaffajr kif supposta. Ekku. Tafawna dal-plat u dimi, sinċerament, jo botta, jo xoħat, skopra li wara l-programmi ta' s-sena l-ohra, zidna xie erba ilo skolu jie. Danu. Danu l-lum, iġifiri. Mux pa' forsi s-sena uħdu ġaħġa għalli, da. Lele, għalissa dan li kontenta u dal-galletti, għedim wara xoċin. No, pieċi, ta', ma' fimni. Ecco, ma supposto. La ingrazio il collega legge. Ah, bello, quello Patrick, aspetta, ma è realistic che ha mandato. Lele, Patrick in half differente o quello. Esatto, e ma ne ha supposto che fi dra un aftiti o ria già gijo platte sbia. Gio, c'è ni for bollo flimkin. E fam dinia è la piuttosto che fi in inglese cash, ma no, gio per già ha fi faccia già a parte chat con lui sta. Ma ne bidona ma sei? Gio per dinia già già da sei bruschetta da sei ta dambi quella gio. Ecco, ftit kollox tradizzjonali u koll? Ġibt li xkun rozet u rozet partikolari. Rozet l-onir mamul minn żewġ inbit omor, blend ta' merlo u ta' sira. Li t-tnejn, speċjalment is-sira huma pjuttost imbej ta' ċertu statura. Kont se ngħidlek qawwija. Fejda, ma inti s-sabtu. Inti bħassa fuq il-ħut, sa' għax inti s-sabtu. Is-sena l-ħra tal-limt ti, t-għalla. Itlaqla da' ħafna ta' full body u half body insejt ftit minn. Jina għment il-vera. X'taħseb li ġejna għment? Full body, sa' full body. Bil-kbir. Aħna s-sidanku, ma' peter, jow xe kabernet sauvignon. Issa, dan huwa rosé dry. Jo, u dik tagħmel għaxi differenza, aħna Malta hawn min jħobb jixrob ir-rosé, ħafna mir-rosés li nxorbu però hawn Malta, huma off dry ftit fil-ħelu. Mhux imbit ħelu per se, imma ftit fil-ħlewwa. Ikollu ftit dak ir-residwu sugar ġifieri jkollu ftit sokkor naturali. Fih illi jagħmlu ftit iktar ħelu, ftit minnhom ukoll anke ħarira sparkli. Ovvjament għandhom l-użu tagħhom u tajbin, però mhux daqshekk adattati għall-malikel. Għaliex inti malikel ma tiġ tgħommi ħelwin fil-palat. Malikel ma jogħtollokx il-palat tagħek. Jimblendja. Allura għamilna rosé, deċidejna nagħmlu rosé, illi jkun dry. U din hija importanti ħafna. U qed ngħidha għaliex isibna illi da tip ta' rosé iktar intogħob ma' nies illi mhux indolini xorbu rosé oħrajn, ma' pjuttost indolini xorbu med, bojot, homor. U jgħidu, ħan niprova dan u jsibu li huwa verament għal-palat tagħna, speċjalment għad-dieta tagħna Mediterranja, għal-platti bħal daw, anke ftit iktar komplikati, ma jimportax pereżempju xi platt pasta, pizza, ftit ikelleġġier. Ġieġ, ħut. Dan, dak tip ta' rosé għax dry, jadatta ruħu ħafna. Għal kull tip ta' ikel imbasta ma jkunx. Jew b'saħħtu ħafna, bħal pereżempju xi peppered steak. Jew fin ħafna xi ħut hemm il-ħut ta' ċappullazzo. Eżatt, għax it-tomati hija tali illi jekk kien fin ħafna l-ikel ħaj joqtolha ftit it-toma. Jekk kienu wikel ta' ċertu saħħa, mhux sa jkun jista' jħabba taw jew. Da' sekku. Ma minn bejn dawk iż-żewġ brackets, l-ikel kollu tista' tgħid speċjalment ikel li aħna mdorru jinniklu aħna. Ikel sajfi wkoll naħseb ġew. Sajfi mhux daqshekk tqil. Fis-sajf ma tiħuġ dak l-ikel. Sali t-kriski mux tip dan ninżel. Kol, pasta. Eżatt. Dan huwa. Tawaqne mela. Jintuża daw ukoll bħal aperitif, jiġifieri pereżempju qabel ma bdejna niklu. Taħna fi xkun imbit. Tibda bih xi ħaġa ideali. Għax mhux bil-forsi abjad għandu il-kulur tiegħu sabiħ. Ħafna. Sabiħ ħafna wkoll. Ħafna. Huwa
joffri il-ċertu finess u raffinatezza ta' mbita' bjad. Skużi, flirkin ma' tomit u anke fit body ta' ahmar. Isu fit ta' nofs il-naturalment għandu għamlu għadda tabli ħafna. Nduħ. Għaj, dinti, xtaħsebu? Jena dirit noqt attent, għadni ma drajtiex di d-dawra. Oh, għattem bat kohda, jgħaj. Sissa ġiviri, kull meta dawar, ġiviri dajem speċajta. Ma, sawi ħagġa tajba, kara, sefin, teħallejta fuq il-nejda. Allora għandek il-bazi stabli. All right, anka għandek għallina stabli. Diti, għallam għandek zbalja, mħad waqqaxej. Insejt, xta għamil l-ewel blimbik? Nċomuħu. Mux taqqaw ġew għentek. Riħat jgħu riħat fuq. Riħat ta' frawli, riħat miftuħa ħafna. Tajjeb, mux qawwi, jinżil lek anke f'ħinijiet mhux ta' wallu f'sena flaxija anke. Pereżempju tkun fuq il-bowl. Kun qiegħed teħel relax fuq il-bowl. Ġo, ħanibdew innaqru, thank you ħafna hi. Ta' naraw kif ġibha d-dieħla. Illum se nagħmlu ravjul mimli bil-gambli u l-ispinaċi. Għandna l-qxur tal-gambli biex nagħmlu sos minnu u kull ma għandna bżonn basal, tadam u tewm. Mela ġina għandna bżonn 100 gram ma' smit, ftit melħ, bajda u daqsxejn olive oil. Importanti li nħalluha toqgħod. Taġġa, nitfaw l-qxur tal-gambli, daqxejn zejt, għamna l-basal, tew, tada. Daqxejn melħ. Sabra t-tant. Dawn prons friski, allora kif tmissom mas-sħana jibdew jibjadu. Spinaċi. Sos nitfaw l-ilma ma' sos issa peress li joħroġilna daqsxejn ilma mill-ispinaċi u l-gambli kemm inżidu marfa smit ħalli x'inniġu biex nagħmlu t-taħ nimlew ir-ravjul ma jixxarbunniex. Tajru l-attarf un id-drittawa minn fuq.
peress li qed nagħmlu sos mill-qxur tal-ħut. M'għandniex għalfejn sa jruh ħafna l-qxur għax inkella jagħmel toma daqsxejn differenti milli nixtiequ li tkun. Nippressaw ħalli noħorġu il-ġus kollu tal-rjus. Nħalluh bil-mod is-sablaħut. Peress li użajna għaġina magħmula mill-bajt u smid biss. Kull ma tieħu ħin fil-nar bejt lieta 3 minuti u nofs. Użidu 3 timgħarref krema. Jisir malaj bla ħafna sforz u l-lum użajna mit gramma smit, bajda, użajna spinaċi, gambli u għamilna sos mill-qxur tal-gambli stess. Robert, insellim lek kollox sew, inna ma naraw ftit, Rob. Insellim lek ukoll, Iva, kon naraw mħabbat kontra opinjat. Bis-safar dal-aħħar. Niki għajdi titlaq tiġi għajdi l-ħin kollu jiġri. Però smajt li minn ir-replejzjoni, ir-replejzjoni jisub. Ekku, ekku, fil-fatt aħna ħadna biexir ħafna u koll nitkellmu ma' Niki u tagħna wkoll informazzjoni, spjegazzjoni dettaljata fuq l-ikla tal-ġurnata. X'se tagħmlulna? Illum fil-fatt ix-xef anticipana ftit hemm illum ansaqħu niklu homemade ravioli. Mimlijin bl-spinaċi jekko fil-fat waslu diġa. Mimlijin bl-spinaċi u l-gambli u bis-sos mamulu kol bl-stok tal-gambli. Dar ravjuli ġiviri jisir daq kelħin qabel ma. Ekku, fil-fat kemm l-ġina kollha xi sirha hawnhekk għalhekk homemade huwa importanti li r-restorant bħal speċi r-restorant bħalna jkunu n-nies ikunu jafu li dat-tip ta' platt huwa importanti li jsir hemmhekk deren den għaliex. Il-tomati għaw zgumati n-tomati. Kunem pala differenti għalix il-ravjul ikun jgħat. Thank you. Il-ravjul ikun jgħat. Nipruvawħ jgħu? Pruvawħ. Jgħax ħagġa differenti għax għal speċi. Ravjul ma tantx issibu f-restorans popolari, ġiviri, ma tantx huwa plat popolari ravjul. Però fil-fatt tajjeb ħafna u minn speċjalment naħseb iħobb il-gambli. Nista' ngħid għandu toma. Għawija ta' gamblu li tuħu pjaċir anka l-spinaċi u. Fil-fatt ma s-sibux fil-menu bħala menu item, aħna dejjem nagħmlu bħala speċjalità għax mhux meta jkunek ikollok il-pik tax-xogħol ma tantx ikun hemm ċans li tagħmlu, nagħmlu bħala speċjalità u nservu iktar fost il-ġimgħa. Proset Rob, tajjeb ħafna. Bħal dejjem nista' ngħid li din ir-rokna kif għaċċanaj dal-oħra saret waħda mill-favoriti tiegħi għax qegħdin niklu nirringrazzjak. Grazzi lilek. U niltaqgħu kilba mill-ġimgħa. Grazzi.